Wasal iż-żmien li l-partit jiġi likwidat. Din kienet id-dikjarazzjoni li għamel Wayne Hewitt, persuna qrib ħafna l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, f'artiklu ta' opinjoni pubblikat il-ħadd filgħodu fuq The Sunday Times of Malta. Hewitt li kien kandidat nazzjonalista u ex-minority leader tal-Gżira kiteb dwar x'deċiżjonijiet għandhom jittieħdu mill-kap nazzjonalista li se jkun elett fil-ġimgħat li ġejjin. Fil-fatt bit-titlu DPN's Hobson's Choice, Hewitt argumenta jekk la darba Alex Borch ġimrawem minn Delija kemm fil-verità hemm differenza bejniethom, saħansitra ddikjara kif iż-żewġ persuni li sissurew l-interess tagħhom huma żewġ naħat tal-istess munita. F'paragun li jagħmel bejn iż-żewġ persuni Hewitt innota kif Alex Borch bħalissa qiegħed jipprova jipproġetta lilu nnifsu bħala xi ħadd differenti minn Delija, għalkemm fakkar ukoll kif meta kien hemm Delija kap tal-Partit Nazzjonalista, id-distak bejn il-partiti kien laħħaq massimu ta' 93,000 vot. Hewitt illi huwa qrib l-establishment nazzjonalista qabel dan id-distak mal-aħħar sondaġġi fejn id-distak bejn il-partiti kien simili għal dak tal-aħħar elezzjoni ġenerali u skont Hewitt sitwazzjoni ferm aħjar minn dik ta' Delija. Iżda Hewitt fl-artiklu tiegħu imbagħad ta' ħarsa lejn l-aktar problemi pertinenti li għandu l-Partit Nazzjonalista, primarjament dik tad-dejn diskret bħala ġenerazzjonali li qed irendi l-partit bħala inoperabbli. Hewitt irrimarka kif minħabba dan id-dejn il-Partit Nazzjonalista mhux talli ma jistax jattira l-aqwa talent tal-istqar illi għalxejn jipprova jagħmel il-politika qabel ma jsolvi il-problemi interni li hu mifni bihom. Hewitt fakkar ukoll fit-tentattiv tal-Lewis Gallia fi żmien Adrian Delija bħala kap fejn kien ippropona li l-Partit Nazzjonalista jbiddel ismu għal Partit Nazzjonali tal-Poplu u bekk jinħoloq ċans li l-Partit Nazzjonalista jillikwida l-operat tiegħu u jibda mill-ġdid finanzjarjament. Hewitt ukoll tefa' dawl fuq in-nuqqas ta' tarif pubbliku ta' kemm hu id-dejn veru tal-Partit Nazzjonalista, iżda argumenta illi jekk il-partit jerġa' jibda minn zero ikun 32 jew 40 miljun iktar sinjur minn kemm hu llum. Fl-aħħar l-eks kandidat nazzjonalista ukoll tkellem fuq l-iskema ta' ċedoli fejn stqar kif il-kap il-ġdid se jaffaċċja waħda mill-ewwel sfidi tiegħu f'Marzu tas-sena d-dieħla kif dawn ikunu skadew. Hawn staqsa jekk il-partit għandux minn fejn iħallas lura dak mislu flilu, dan apparti li staqsa wkoll min hu responsabbli tad-dejn fil-Partit Nazzjonalista u jekk dan hux se jkun il-kap il-ġdid.